11 raġel u mara temmew b'suċċess il-vjaġġ tagħhom mal-Caritas u se jirritornaw fis-soċjetà. Il-Caritas immarkat il-kisbiet ta' dawn il-persuni b'ċerimonja ta' gradwazzjoni. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt sostna kif din l-organizzazzjoni toffri komunità fejn dawn in-nies isaħħu l-eruq tagħhom bilan li jkunu kapaċi jikkumbattu l-elementi u s-saram tal-ħajja. Dan l-istazzjon tkellem ma' Marika Kassar, uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tal-Caritas, u qaltilna kemm jiġu referuti nies lejn is-servizzi tal-Caritas. Fl-outreach tagħna jiġu madwar 1300 persuna jitolbu l-għajnuna, ma jfissirx li dawn kollha jidħlu fi programm residenzjali, jkun hemm minnhom ma' kull persuna aħna nitkellmu naraw il-ħtiġijiet tagħha u kull persuna tiġi indirizzata lejn xi bżonn għandha hemm min m'għandux bżonn jagħmel programm residenzjali. Hija spjegat li qabel ma' residenti jispiċċaw il-programm jibdew il-vjaġġ tagħhom lura fis-soċjetà u saħansitra jingħataw daqqatit biex jassiguraw post tax-xogħol. Il-motto tagħna huwa vjaġġ ta' 1000 mil li jibda bl-ewwel pass u l-ewwel pass ikun dik it-telefonata li jagħmlu biex jagħmlu kuntatt u jibdew jerġgħu jaħdmu biex jieħdu l-ħiliet u l-għodot li għandhom bżonn. Illum ifisser li dal-vjaġġ tagħhom ġie fit-tmiemu, il-programm tagħhom spiċċa ma jibda programm ieħor importanti fis-soċjetà. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm il-President ta' Malta George Vella li stqar kif dan il-jum ta' gradwazzjoni huwa ċelebrazzjoni tal-isforz kollettiv ta' residenti u l-professjonisti li akkumpanjawhom tul dan il-vjaġġ.